Il-Gvern Laburista tal-darboħra reġa' konferma li mhux qiegħed man-naħa tal-poplu dan wara li l-membri kollha tal-Gvern fit-tielet u l-aħħar qari ivotaw favur liġi li tirrestrinġi ċittadin privat milli jiftaħ inkjesta maġisterjali. Ir-riżultat huwa 37 favur, 30 kontra, il-mozzjoni għaddiet jinfetħu l-bibien, nitlob l-iskrivan ta' Kamra ta' qara titol. Abbozz ta' liġi li emenda l-Kodiċi Kriminali emenda numru 3. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu baqa' jiddefendi lill-poplu billi reġa' vvota kontra din il-liġi deskritta bħala faxxista filwaqt li Bernard Grech wiegħed mill-ġdid li gvern ġdid nazzjonalista jerġa' jdaħħal lura dan id-dritt sagrosant. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kummenti li tal-il-medja eżatt wara dan il-vot saħaq kif fil-Parlament rajna gvern li kontinwament qed jabbuża b'mod ċar mill-maġġoranza li għandu, gvern li għadda liġi biex iwaqqaf l-inkjesti maġisterjali biex jipproteġi lilu nnifsu u l-politiċi korrotti. Wara dan l-attakk faxxist imbagħad il-Gvern ressa għal vot it-tibdil li rid jagħmel fejn jidħol il-liġijiet tal-inkjesti għaliex irid iwaqqaf milli l-inkjesti jinfettu, irid iwaqqaf milli l-inkjesti jistgħu jsiru mill-vittmi biex ikunu jistgħu jiġu protetti. Dal-Gvern ma jridix di, irid jaħkem u jaħbi l-verità. Tafu min jibża mill-verità? Min il-verità tħammarlu wiċċu. Min jaf illi jkun wettaq affarijiet li huma illegali, ħżiena, dak jibża mill-verità. Evidentement li dal-Gvern jibża mill-verità. Bernard Grech saħaq kif l-investigazzjonijiet ma jinkwetawx lil min innoċenti iżda lil min għandu x'jaħbi u kompla jgħid li l-Partit Nazzjonalista mhux se ikun qatt kompliċi f'din il-mossa biex tipproteġi l-korrotti. Dan wara li b'mod konsistenti id-deputati nazzjonalisti votaw kontra din il-bidla li ser tnaqqar mis-saħħa li għandu kull Malti u Awċi sabiex titħares is-saltna ta' dritt. Intant il-membri tal-Parlament tal-Partit Nazzjonalista qabel dan il-vot ħarġu mill-ġdid mill-Kamra tar-Rappreżentanti wara li l-Gvern imbotta l-mozzjoni li tiċċensura lill-oppożizzjoni dan b'responsabbiltà sabiex ma tkunx parteċipi f'manuvri partiġani. L-ewwel ħaġa għamel ċensura kontra l-oppożizzjoni li huwa attakk faxxista u attakk mhux biss fuq l-oppożizzjoni ma attakk fuq dawk kollha li huma rappreżentati mill-oppożizzjoni fil-Parlament. Huwa attakk fuq il-vuċi tagħhom fil-Parlament meta ippreżenta mozzjoni u vota waħdu għaliex aħna mhux biss ma pparteċipajniex fid-diskussjoni imma saħansitra ma pparteċipajniex fil-vot. Metju Polidano għal Net News.